ħaġa sabiħa li Santa Teresa tal-Bambin Ġesu għaltinna li kienet tagħmel f'momenti meta kienet tħoss il-fidi qed tonqosha minħabba dalma spirituali li għaddit minna, kienet tgħid li dak li tagħmel ħafna aktar atti ta' fidi. U dan huwa punt li huwa ħafna importanti. Is-sugu tiegħu għadana illi meta aħna ngħaddu minn ċerta dalma spirituali faċilment li aħna naqtaw l-affarijiet spirituali li konna nagħmlu qabel. Per eżempju, jekk fit-talb tagħna tinħossu ċerta nixfa, isna nitolbu bl-ebda sodisfazzjon ta' xejn, nitolbu hekk ma nħossux il-preżenza tal-Alla isna qed nitolbu għal xejn, faċilment tiġina t-tentazzjoni li aħna naqtaw jew innaqsu mit-talb. Mentri l-orrif kollha fil-ħajja spiritwali, jekk fosthom anke Sant Ignazju tal-Loyola, jagħtuna parir siwi ħafna li ta' min isegwih. Illi meta aħna nkunu dejjem id-dalma spiritwali nibqgħu nagħmlu l-affarijiet spiritwali li konna nagħmlu qabel. U f'dak iż-żmien ma nippruvaw inbidlu innaqsu laqas inżidu xejn. Imma nibqgħu għaddejjin kif konna għaddejjin qabel. U dan huwa ħafna importanti. Għaliex hemmhekk ħad tiġi pruvata, hemmhekk Alla anke qed jara u aħna qegħdin nikbru tassew fl-imħabba tagħna li aħna mhux nitolbu għax nieħdu pjaċir nitolbu. Imma anke meta Alla jinħebba, aħna nibqgħu infittxuh, aħna nibqgħu nuruh dil-imħabba tagħna, aħna nibqgħu nikbru f'dil imħabba tiegħu lejna u tagħna lejh, u għalhekk li nibqgħu għaddejjin. Il-fideltà tagħna mhijiex lejn it-talb, il-fideltà tagħna hija lejn Alla li ħabbna u taħajtu għalina. U għalhekk jekk Alla ħabbna fl-imħabba, jekk Alla ħabbna fid-dbatija, irridu nkomplu nħobbuh aħna wkoll, anke f'dawk il-momenti ta' dbatija. Hello, nselmulek. Jina Miriam. Hello, Miriam, paċi miegħek. Ma'kom ukoll. Edha nisma' l-programm u jinteressani ħafna għax il-momenti ta' nixfa fit-talb f'ċertu żminijiet naħseb ikun taġid kbira r-ruħ u jiena inħobb ngħid din it-talba għandi formula ta' abbandun totali. Ta' li tajtek, Sinjur Alla, jina serv tijak, għalek irrid dejjem dak li inti trid u marrit għad dak li int ma tridx. Min jgħidtek bis-sinċerità u jibqa' jsostni din il-fema waqt il-prova u waqt it-tentazzjoni jkun jadura l-Alla bl-ispirtu u bil-verità u jkun jirringrazzjah u jkun jiġbed fuq nnifsu mis-sema l-favuri ta' Alla u jkun ukoll jirripara li modi meta rrid dak li Alla ma rridx. Ekku, dal-abbandun tagħna totali f'Alla huwa verament qatt ta' qima u adorazzjoni. Għaliex l-adorazzjoni tagħna mhix biss dik l-adorazzjoni li aħna nagħmlu quddiem l-Ewkaristija, mhix biex l-adorazzjoni aħna nagħtu bil-kant u bil-kliem u bil-qudiesa u bit-talb. L-adorazzjoni tagħna hija wkoll il-ħajja tagħna li ssir qatt ta' qima li l-ħajja tagħna ssir offerta sħiħa f'Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U l-mument li aħna nabbandunaw il-ħajja tagħna kollha kemm hi fidejn Alla huwa il-mument ta' intimità kbira ma' Alla. B'xi mod huwa dak li għadda minnu Ġesu fuq is-salib. Fejn meta ħass illi l-missier ukoll Ġesu għadda minn dak il-mument meta qal Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Ir-risposta tiegħu kienet Missier, nerħi ruħi fidejk. Ġesu hemmhekk propju fuq is-salib kien l-iktar mument fejn daħal f'intimità kbira mal-missier li hu intelaq totalment fidejn Alla li ħassu li għal dak il-ħin kien qiegħed jabbandunah. Hekk dan l-abbandun dil-għotja totali tagħna nfusna hija verament fil-qofol tal-ħajja tagħna. Hija anke s-sinifikat tal-Magħmudija. Il-Magħmudija nistgħu nifhmuha f'dan is-sens li aħna qegħdin noffru lil nfusna, qegħdin nerħu lil nfusna, qegħdin nabbandunaw lil nfusna totalment lil Alla. Charles de Foucault fil-fatt jekk għandu talba sabiħa li ta' spiss nisimgħuha u nitolbuha fil-knejjes tagħna. Missier nerħi ruħi fidejk, missier fidejk jien nitlaq ruħi. Għamil bija dak li trid. Kemm hija talba sabiħa illi f'mumenti radlama aħna nfittxu aktar ir-rieda tal-Alla. Xi mħabba din Mirjam. Waqt il-prova wkoll ikollok ix-xort imbagħad meta tagħmel dan l-abbandun f'Alla li tgħix fil-paċi, fil-kwiet u fl-imħabba huma l-effetti ta' volontà tajba. Jiena dina
ngħaddi minna brother u tanti kollok serenità ġo fik meta tajdlu hekk l-Alla li rrid dak li trid int u ma rridx dak li trid int fil-moment tal-prova li wara tgawdi ċerta paċi. Iva. Ġifieri tkun edbati u fl-istess ħin ikollok il-paċi wkoll. U din hija ħafna importanti, għaliex il-paċi li Alla jagħtina ma tiġix minn barra għal ġewwa, imma hija paċi li toħroġ minn ġewwa. Hija paċi li toħroġ mill-preżenza tal-Ispiritu Santu fuq il-qalb tagħna. U l-momenti jibsa, il-momenti ta' dbatija, huma moment kif aħna nikbru propju f'dil preżenza tal-Ispiritu Santu, għaliex hemmhekk aħna nkunu qegħdin immutu għalina nfusna, nkunu qegħdin inċedu għalijin tagħna, nkunu qegħdin nitilqu u nerħu id-dnub tagħna. U allura Alla jkun jista' jagħmar fina aktar, Alla jkun jista' jieħu kontroll aktar tal-qalb tagħna. U allura Alla xuwa paċi, Ġesu li hu l-paċi tagħna kif jgħidilna San Pawl fl-ittra l-Efesin, allura dak inħossuha, dak hemmhekk inġarbu l-paċi tiegħu għax ukoll tinġarbu lilu nnifsu. Dik il-paċi hija s-sinjal tal-preżenza t'Alla fir-ruħ tagħna. Anki ta' għadhom mal-merti ta' Kristu daw id-batijiet din in-nixfa isservi tiswa ħafna l-konverżjoni tal-medjun fil-fatti hija xi ħaġa tas-saċerdoti. Hija xi ħaġa li semmejna li kienet tagħmel Santa Teresa tal-Bim minn Ġesu. Hija dan il-mod li hija femet u anke Madre Teresa hija ħaġa sabiħa li Madre Teresa wara li mietet u qraw id-dajri tagħha ħafna nies hekk kienu sorpriżi illi Madre Teresa mument minnhom tikteb Ġesu nemmen fik għax hekk jgħidu. Ara kemm kien tassew profond id-dalma li Madre Teresa nafu li għaddiet minna d-dalma spirituali ħajjita kollha mill-mument illi waqfet il-kongregazzjoni tal-missjonari tal-Karità waffita f'mument ta' dlam kbir u baqgħet hekk sal-punt tal-mewt sal-aħħar. Però baqgħet kompletament għarfet illi kien jeħtieġ li tingħaqad f'dik id-dlam ma' Ġesu msallab biex hija waqt li tħobb il-foqra wkoll tkun qed tpatti u tkun qed tagħtihom ir-rigal tal-fidi billi taqsam magħhom anke id-dalma spiritwali li huma kienu għaddejjin minnha għax kienu foqra minħabba illi ma kellhomx fidi. Aħna m'għandna xejn tagħna, brother, u xek Alla tagħna u Alla joħdilna u vera. Nirringrazzjawk Mirjam tal-intervent tiegħek, komplet l-panina ta' il-paċi miegħek. Bye bye. Hello. Nsellmulek. Nsellmilkom. Nixtieq nifirħilkom fuq il-programm vera sabiħ interessanti li għandkom. Grazzi. Huwa programm li vera nkun nistennih ġifieri. U vera fewġa ta' faraġ, manka sibiet li tgħaddu u anka dik il-poeżija li qrajt verament reali. Illi f'dawk il-momenti vera, għal-ħares ma jkunu xuma fil-ħajja li tajt iġibek f'sessik ħanajdu hekk ġifieri. U meta tħares lura fl-istess ħin tajt kemm vera kien il-mulej miegħi. U dik il-ħaġa kemm tagħmellek kuraġġ għax tajt kif hekk vera diskrivejtu ġieli tgħaddi forsi minn mina sewda. U mbagħad issibu vera momenti li vera tħossok bħal speċi m'hemmx ma tgħidlu ma inti naf li qiegħed hemm mulej u fl-aħħar jitfaċċa ġifieri. U vera, jiena nemmen li wara momenti ta' tbatija toħroġ persuna iktar sabiħa. B'karattru tista' tifhem u tkun sensittiva iktar għall-oħrajn. Jiġifieri l-mulej anke da fejn ta' tbatija li jippermetti vera biex isebbaħna, biex jagħmilna iktar umani. Ekku Alla jħares lejna mhux issa, imma jħares lejna kif jixtieqna. Jiġifieri Alla jkun qed jekk bil-mod il-mod kif edna bħal dak il-farfett li naħseb iż-żmien tal-fosqa jaraħ żejjed. Imma mbagħad meta jibda jtir naħseb ibir ikkonvert tas-sew li għadda minn dak iż-żmien. Ekku ħaġa sabiħa punt li aċċennajt għalih inti jekk li hu ħafna importanti. Ekku sens ta' fiduċja li jekk li nemmnu l-Alla nafdawh. Il-fiduċja hija ħafna l-qalb tagħna. Li aħna nafdawh hija xi ħaġa ħafna u ħafna l-qalb tagħna. U l-messaġġ li tal Santa Faustina Kowalska fil-Ħnina Divina Ġesu jiena nafda fik. Li aħna nafdaw il-mulej hija xi ħaġa li Ġesu jitlobna u jixxennaq minn għandna li aħna nkunu kapaċi nafdawh. Nirringrazzjawk tal-intervent tiegħek u ntalbuk titlob għalina. Paċi miegħek. Grazzi, paċi miegħek. Bye bye.
Mr. Qadis, nixtieq nfaħruk nirringrazzjawk għal dak kollu li għamilt magħna matul din is-sija f'dal-programm. Nixtieq pa' fisem ibnek Ġesu nitolbuk dan il-ħin għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom. Nitolbuk sabiex tagħti grazzja tal-fejqan dik il-persuna li tinsab imweġġa. Fejqa int mulej fejqilha l-memorji tagħha u tiegħha l-grazzja tiegħek mulej li taħfer u timxi l qudiem fil-imħabba. Għati mulej Ġesu l dawk iż-żewġ ġuventuru li sabiex iduru lura lejk jirsqu lejn is-sagramenti u jiftħu qalbhom għall-grazzja tiegħek. Nitolbuk anke għal dik il-bint mulej għal dik l-omm li taċċetta din id-batija li tikkawżala bintha minħabba l-istil ta' ħajja tagħha. Mulej għati id-don tal-konversjoni u tal-paċi. U nitolbuk mulej anke biex tfejja dik il-persuna minn dik il-biża u l-panic attacks mulej għall-glorja tiegħek. U nitolbuk mulej fid-dlam tagħna ejna nsibu lilek li inti d-dawl ta' ħajjitna. Amen.